Il-pubbliku laqa inċentiv li jingħata biex il-ħadd iżur tliet siti b'wirt storiku għani fir-Rabat u l-Imdina u li huma amministrati minn Heritage Malta. Membri tal-pubbliku, turisti, familji setgħu jżuru d-Domus Romana, il-Mużew tal-Istorja Naturali u anke l-Katakombi ta' San Pawl u dan b'xejn. Il-viżitaturi sabu jilqawhom diversi attivitajiet fosthom inizjattivi ta' tagħlim u logħba tfal, it-tnedija ta' kotba ġodda minn Heritage Malta, dawriet bi gwida l-adulti u għat-tfal u wirjiet minn artisti. Il-kuratur tal-Mużew tal-Istorja Naturali David Cilja qal li kif ixed ismu dan il-mużew jieħu dawk li jżuruh fuq vjaġġ fin-natura. B'għad ta' kollezzjoni estensivi ta' safar, fossili, għadam, insetti u bosta ħlejja oħrajn. L-istorja ta' Malta tibda isa 27 miljun sena ilu f'dak il-perjodu li s-saffi tal-blad bdew jiġu formati. Dan il-mużew jinsab fil-Palazz Vilena kif tidħol l-Imdina. Għandha l-istorja ta' Malta. Għandha ġebel antik. Għaxini fem fil-ħut kif għawek jurik kif huma minn ġewwa l-Adam u xtipi ta' ħutaw u fejn issibhom. Ftit bot mid-daħla tal-Imdina Domus Romana fir-Rabat li toffri xempju tal-mod ta' għajxin tal-aristokrazija Rumani tal-qedem. L-ewwel fdalijiet ta' Domus Romana nstabu fit-3 ta' frar tal-1881, meta ħaddiema kienu qegħdin iħaffru biex iħawlu s-siġar mad-dawra tal-Imdina. Dakinhar kienet skavata l-art bil-mużajk biex xogħol ta' skavar li segwa juri żbuħija ta' fdalijiet ta' dar Rumana li tmur lura għall-ewwel seklu qabel Kristu. Il-membri tal-pubbliku setgħu jżuru wkoll il-passaġġ u l-oqbra tal-Katakombi ta' San Pawl li jieħdu lil viżitaturi f'dinja oħra taħt l-art bis-sit maħsub li kien jintuża mill-perjodu puniku sa żmien il-Biżantini u fih taħlita ta' kulturi u reliġjonijiet bitfin pagan, ludi u nisrani f'ċimiterju. Kien hemm uħud li qalulna li qas kienu konxi dwar il-wirt storiku qawwi, il-valur imprezzabbli tal-istorja Maltija. For sure, I wasn't aware of all of this. And when I came here, it's like, wow, like we do have more history than I thought we do. And for me, it's amazing, it's incredible. Thanks so much for this conservation. Thanks so much because we foreigners, we can come here and can understand the stories. It-tfal li żaru dawn is-siti nataw ukoll rigal żgħar bħala tifkira.